Wasalna l-moment importanti ħafna, speċjalment matul dan il-programm, il-pariri. Illum Sean se jagħtina parir vera importanti, ejja Sean. Mela, ħanamlu natural remedy naturali, meta jkollok naqra uġieħ fil- Ġifiri, uġieħ fil-Grizmain, meta nkun isu bidu tarieħ u tħossdek l-uġieħ fil-Grizmain, inti taqbad u tieħu xi ħaġa biex forsi tajn Grizmain ma juġawx daqshekk. Din hija mod naturali kif inti tista' tieħu dawn il-ħelu apposta għal Grizmain. Ħelu imma sustanzjużi. M'għandux x'jaqsam ma' mediċini, ġifieri xari li m'għandux x'jaqsam ma' hija ħelwa li tista' naturali ħafna. Mela aħna nafu li l-għasel jgħinek meta inti jkollok naqra sola jew Grizmain. Mela jiena hawnhekk għandi ġottaġen għandi ħanagħmel sirip bil-ma u ilma u naqra zokkor. Sowa kif is-soltu ir-riċetti fuq il-paġna u ħanagħmel kuċċarina tal-għasel fiha. So, mhux kuċċarina, sorry. Marfa għasel fiha. Marfa għasel fiha. Marfa għasel fiha. Kompli ħawadli, please. Fuq in-nar. Ħanagħmel ukoll naqra ginger powder. Mela, ginger powder x'inhu? Ginger huwa antiseptic u anti-inflammatory. Dejjem naturali. U ħanagħmel nofs kuċċarina fih. Naqra cloves, ground cloves, u dak u għalek. L-imsimer tal-ronfol, mela għanna l-ginger, għanna l-imsimer tal-ronfol, għanna l-lasel, ġifiri jaraw naqra. U l-axħar wahda, ovvjament, meta jintkom tiħdu naqra ilma bil-misħun. Naqra misħun, naqra fitel, anzi fitel, mux misħun jahraq, naqra l-ummija. Il-lumi fih. Mela, xan għamlu għemmek? Da, ħantellawh jali, sowa ħantellawh jali, u ħansajruh daqs 20 minuta. Sajjina u kull ma ħanamel ħantellaw jali, kif jitla jali, ħambaxilu it-tektek fuq li żar wieħed li għandkom. U ħansajru għal 20 minuta. U ħajjiġi hekk. Ġifri hawnhekk dan huwa din hija taħlita u ħajjiġi din il-konsistenza. Tajjeb. Naraw kif jiġi? Kif jasal f'din il-konsistenza, sorry, jiena ħankesħu ftit, mhux ħankesħu anzi, ħanħallih jibred ftit, mela taqbdu kuċċarina u titfgħu drops fuq il-karta strazza. Ġifieri dawn forum ta' ħellu se nagħmluhom, forum ta' lajn. Aħna ħanagħmlu lozenges naturali. Taraw id-daqs kif qed nagħmel, tistgħu tagħmlu d-daqs li tridu, ma tagħmluhom żgħar ħafna għax jiftakar li jdubu ma lajf għalkom, allura u tiqfaw għaddejn. U tħalluhom jiksħu għal 20 minuta oħra. Sakemm huma jissudaw. U mbagħad isiru lkom hekk. Sewwa, taqbdu l-icing sugar. Ukoll. U titfgħu fuqu. Hekk. Sewwa. Issa li tagħmlu mbagħad taqbduhom u ma jinqalaw. U bl-icing sugar, inti ħatejnom li ma jeħlux fl-imkien. Għax jekk m'għandhomx l-icing sugar u ma jeħlu fl-imkien. Li tistgħu tagħmlu huwa da. Iżommuhom iżommuhom ġo landa. Taqbdu l-misħun, tagħmlu tazza misħun u titfgħu tlieta minnhom u jdubu u għandkom dak lest. It-toma hija vera pjaċevoli hekk vera. U jkollkom daw il-lozenges naturali għal dan iż-żmien li jkun naqra żmien ta' antipatku ta' vera proset tajbin. U għandek dawk lesti.